Id-drittijiet ta' kull bniedem ikunu mnaqsa meta drittijiet ta' bniedem wieħed ikunu medda. Hekk iddikjara darba John F. Kennedy li kien President tal-Istati Uniti. Din id-dikjarazzjoni għandha tnebbaħ ħidmet ħafna li għandhom id-dmir li jaraw li kull ċittadin igawdi mid-drittijiet tiegħu. Mhux l-inqas il-Ministeru ta' Dialogu u Libertajiet Ċivili f'pajjiżna li filwaqt li xpruna bidliet importanti fil-liġijiet ta' pajjiżna issa qed jara wkoll li jkunu mħarsa. Fost oħrajn dan permezz tad-Direttorat tad-Drittijiet tal-Bniedem, direttorat ġdid maħsub biex joffri gwida biex iċ-ċittadin jifhem aħjar id-drittijiet bażiċi tiegħu. Silvana Ġus, uffiċjal tal-Ministeru, fisser kif l-irwol tad-direttorat huwa li jiżgura li dak kollu li għandu x'jaqsam mal-libertajiet ċivili ikunu implementati mill-Gvern kif suppost. L-istess direttorat għandu wkoll responsabilità li jiżviluppa liġijiet fosthom dik li waslet fi stadju avvanzat tal-koabitazzjoni. Din mhix l-unika bidla. Hemm maħsub ukoll it-twaqqif tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza li bħalissa għaddejja konsultazzjoni dwarha. Sallum kellna l-Kummissjoni għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza li bħalissa qed tiġi trasformata f'Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Bniedem u l-Ugwaljanza li ħatkun qed titlaq minn taħt dan il-Ministeru u taqa' taħt il-Parlament. Għaldaqstant biex żgur ikollna struttura tajba f'dan il-Ministeru ġie mwaqqaf d-direttorat li qed joħsib mhux biss l-iżviluppar ta' liġijiet, imma anke l-iżviluppar ta' politika li mhux bil-fors tkun implementata minn naħa tagħna biss, imma anke minn entitajiet oħra tal-Gvern ta' ugwaljanza, politika ta' integrazzjoni. Il-fatt li l-Kummissjoni se tkun taħt il-Parlament bħal huwa l-Ombudsman jagħtuha ċertu indipendenza u awtonomija. Saħansitra jpoġġi iktar pis fuq il-Gvern u entitajiet pubbliċi. Iżda hekk joħroġ iktar ċar l-impenn tal-Gvern li ma' drittijiet tal-bniedem m'għandux ikun hemm ċajt. Fil-preżent, il-Kummissjoni għall-Promozzjoni tal-Ugwaljanza billi taqa' taħt dan il-Ministeru u billi wkoll il-fondi tagħha jgħaddu għandha minn dan il-Ministeru, ovvjament dik l-indipendenza mhijiex ċara. Il-Gvern ħanpoġġiha hekk ħada fuq spaltu li jikkrea istituzzjoni ġdida ta' drittijiet tal-bniedem indipendenti minnu li taqa' taħt il-Parlament u din fl-indipendenza tagħha tkun tista' tiddeċiedi każ b'każ